Kienet suċċess kbir il-15 edizzjoni tan-Notte Bjanka li wara sentejn ta' nuqqas minħabba l-pandemija reġgħet saret is-Sibt filgħaxija fit-toroq u pjazzezz tal-Belt Kapitali. Festival Malta l-entità fih dan il-Ministeru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali li organizza dan il-festival annwali ħabbret li din is-sena attendew madwar 85,000 ruħ li huwa numru rekord għan-Notte Bjanka. Din attività kbira servit ta' pjattaforma għal il-fuq minn 50 attività li biex saru involvew ekwipaġġ ta' aktar minn 300 ruħ u madwar 548 artist. Il-programm ta' din is-sena kien imqassam fuq 7 rotot marbutin ma' diversi forom ta' arti. L-akbar rotta kienet dik tal-mużika li fiha kien hemm madwar 20 proġett ta' ġeneri diversi imferxin ma' 7 palkijiet, knejjes, teatri u mużewijiet. L-installazzjoni tal-karozzi tal-linja tradizzjonali kienet waħda tas-sew unika li għanqlet ħafna nostalġija. Fil-Berġa ta' Aragona kien hemm ukoll proġett li għaqqat lana tradizzjonali Malti funzjoni mar-ritmu tal-flamenco. Fost il-binjiet storiċi li fetħu l-bibin tagħhom beraħ fl-okkażjoni tan-Notte Bjanka kien hemm il-Berġa ta' Kastilja fejn in-nies kellhom ukoll l-opportunità li jiltaqgħu jitkellmu mal-Prim Ministru Robert Abela u ma' martu Dr. Lidja Abela.